سيدي فوق اللامينياتيك يضرب سلاطن في يوم الإلاتيو Gloria للمسير ولللبان وللإسبيرتو سانتو ماريا ماغدلا وماريا الأخرى مروا خدين الأب أرى هللويا متعرج إسرائيل باللاجئتو جاكم من popolo tal Giuda sarit tempiutio Israelis saltnatio أبزو بخال كبيش المونتاني وبخال خريف في لوليت شجرالكم مونتاني بيش تأبزو بخال كبيش وانتم وليد بيش تأزو بخال خريف لبدل البلاد فديرا الماء زون اور فاين تالي الماء كيف كان من البدو يساو ديم ويبقى ديم تا ديم آمين من كانوا ايدو المولاي هللويا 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 هللويا
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Qari mill-Ittra ta' San Pietru. Kristu miet darba minħabba dnubietna u li hu ġust miet għall-inġusti biex iressakom lejn Alla. Kemm mod għall-mewt fil-ġisem imma ħal ħajja fl-ispirtu u issa salva lilkom ukoll mhux għax tnaddaf il-ħmieġ tal-ġisem imma għax talba li l-Alla ħirġa minn kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmien ta' Ġesu Kristu li tela fis-sema u qiegħed issa fuq il-lemin ta' Alla u għandu taħtu is-setat u l-qawwiet tal-anġli. It-tappa li jmiss illum il-meditazzjoni ħad tkun fuq il-kelma t'Alla ikkontemplata milna mixja f'da żmien. Il-kelma t'Alla li trid il-preparazzjoni, trid il-wafqa, trid it-talba l-Ispirtu Santu, il-kelma t'Alla mismuha, il-kelma t'Alla imbagħad meditata, il-kelma t'Alla li mbagħad issir talba u llum il-kelma t'Alla ħad tkun ikkontemplata. Fader Noel ħaj mexxi r-riflessjoni. Tajjeb, kif semma Don Alex din il-mixja tal-Lezzjo Divina bil-mod il-kliem issa il-kliem jgħidu hekk tal-qalb tagħna, tar-riflessjoni tagħna iċedi postu għall-adorazzjoni sikta. F'kelma oħra ir-riflessjoni u t-talb biex nifhmu l-kelma u biex inweġbuha issa jagħmel wisa jgħidu hekk għall-imħabba, għar-relazzjoni ma' Alla, l-ħarsa fuqu, għaskiet fil-preżenza tiegħu. Fid-din it-tappa tal-lezzjo issa u l-ħin li wieħed jiskot dejjem aktar interjorment, jiskot u jistrieħ fit-tannieqa kollha mħabba tal-Missier, murija lilna fil-kelma tiegħu. Għalhekk wieħed jista' jirreferi għal din it-tappa tal-kontemplazzjoni bħala biex ngħidu hekk mistrieħ fil-mulej, mistrieħ lilien mill-ħsibijiet, lilien mill-kliem, lilien mill-immaġni. Għal Santa Teresa ta' Avila l-kontemplazzjoni qisu qed inmissu l-aktar parti profonda ta' Alla. Jew f'kelma oħra qisu li tkun m'għadda sfigħ. Għal ftit ħin qisu tintilef mill-ħsibijiet u mir-riflessjoni u mit-talb u tistrieħ fil-mulej. Il-katekiżmu xi ftit jew wis jiddeskrivija b'dan il-mod. Wieħed ikun kollu kemm hu waħdu ma' Alla li jaf illi iħobbu. Jew San Ġwan tas-Salib jiddeskrivija iskiet ta' mħabba.
Aħna kollha kemm aħna aware kemm hu diffiċli is-skiet. Imma jekk hu skiet ta' mħabba jew skiet ta' tannieqa huwa skiet li jieħu toma totalment differenti. Nistgħu naraw il-kontemplazzjoni bħala il-mument illi fih ir-rieda tagħna hija aktar f'sintonija mar-rieda ta' Alla. U għalhekk hemm għaqda ikbar miegħu. Qisu biex ngħid hekk huwa l-mument illi wara li smajtu u mmeditajt il-kelma tiegħu, wara li tlabtu lura, issa b'xi mod qed innaqqas dejjem aktar ir-reżistenzi tiegħu lilu u b'xi mod ir-rieda tiegħi aktar miftuħa jew f'sintonija mar-rieda tiegħu. U jekk ir-rieda tiegħi hija aktar frabta ma' dik ta' Alla, jien ħankun aktar qrib tiegħu u għalhekk nista' nesperjenza il-paċi, il-konsolazzjoni illi jagħti hu. Il-katekiżmu jkompli jgħid l-orazzjoni imma nistgħu napplikaw għall-kontemplazzjoni. Illi l-kontemplazzjoni hija wkoll ħarsa ta' fidi iffissata fuq Ġesu. Qisu f'dan il-mument, wara l-mument tat-talb illi fih qiegħed inwassal lil mulej dak li nixtieq, dak li anke hu ispirat minnu, issa l-ħarsa hi aktar kollha kemm hi fuqu. Forsi bħala immaġni nistgħu nużaw dik illi jirrakkunta San Ġwan Marja Vjannej ta' dak ir-raġel jitlob u jgħidlu x'inti titlob, sieħbi. Jgħidlu jiena inħares lejh u hu iħares lejja. Naħseb kieku Silvano Fausti dak il-Ġiżwita Taljan li diversi minna ġieli segwew, naħseb kieku jiddeskrivija bl-immaġni tal-kelb ferħan ħdejn sidu. Tal-kelb ferħan iħares lejn sidu, anke jekk miet jagħmel xejn, anke jekk huma jagħmlu xejn. Ferħan fiskiet qrib tiegħu. Għalhekk din l-attenzjoni mogħtija lil Ġesu hija attenzjoni huwa mument li fl-istess ħin tkompli teħlisni interjorment mill-ħarsa fuqi nnifsi. Għalhekk il-mument tal-kontemplazzjoni għandu ħafna x'jaqsam ejja ngħidulu hekk forsi b'din il-kelma ftit stramba ma' deċentrament. ċoli ċ-ċentru ma nibqax tant jien imma jkun dejjem aktar il-mulej Ġesu. Jiena li qed inħares lejh u li qed ngħix dejjem aktar bil-ħarsa tiegħu. Din hija mediċina kontra dik l-orjentali ħutna nsara jsejħula il-filawtija, l-imħabba diżordinata lejna nfusna li xi ftit jew wisq hija l-akbar għadu tagħna. Ħafna mill-problemi, mill-inkwiet, mill-ħsibijiet tagħna, ħafna mill-enerġija tagħna hija ġejja propju minħabba din ir-rabta li għandna diżordinata magħna nfusna. U biex ngħid hekk il-missierna illi hija talba li nitolbu bil-fom u b'vuċi ħafna drabi għolja, hija talba ħafna kontemplattiva x'propju tagħmel din il-biċċa xogħol. Hija ħarsa li totalment ħares lejn Alla u tgħidlu missier li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek u mhux ismi allura. Tiġi saltnatek u mhux saltnati u jkun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Hija allura talba illi tenna nifmu forsi xi ftit aktar ukoll xi tfisser il-kontemplazzjoni. Din il-ħarsa mingħajr ħafna kliem fuq Alla illi tenna ninħelsu xi ftit mill-ħarsa diżordinata fuqna nfusna. Jekk wieħed forsi ħares anke lejn il-ħajja ta' San Franġisk,
din forsi nistgħu nilmħuha f'żewġ talbiet eżis ħafna li għandna tiegħu. It-talba li jagħmel fil-bidu tal-konverżjoni tiegħu illi fija jgħid u Alla l-aktor oli u glorjuż dawwa l-idlamijiet ta' qalbi għatini fidi vera ta' maċerta u mħabba perfetta u għamel li f'kollox inħobb u naraf lilek u li nagħmel irrida mqazza tiegħek. Hemm din it-talba sabiħa immens li titlob lil Alla lil Franġisku jgħinu jikber, eċċetra, li huma affarijiet vera sbieħ. U mbagħad fl-aħħar ta' ħajtu San Franġisk jikkomponi dak l-innu sabiħ, inti u Alla it-tjubija, inti iżbuħija, inti il-ġmiel, inti il-ferħ, inti kull ġid. ċoħ talba tinbidel kompletament u ssir kollha kemm hi talba ta' tifħir lill-Alla, inti, inti, inti. Xi ftit biex ngħidu hekk, San Franġisk matul ħajtu b'mod fqir ħafna li kif qed niddeskrivija jien jagħmel dan il-passaġġ mit-talb għal kontemplazzjoni ta' Alla l-imbierek. Għalhekk fil-kontemplazzjoni noqogħdu quddiem il-ħarsa ta' Ġesu hija ċ-ċentru li ma ħarsa bil-mod il-mod tnaddaf il-qalb tagħna. Dik id-dija tal-ħarsa ta' Ġesu li ddawwal dejjem aktar l-għajnejn ta' qalbna. Xi ftit jiġri bħalma jgħid San Pawl fl-ewwel ittra lil Korintin illi bil-mod il-mod jissawwar fina lek il-ħsieb ta' Kristu. Jew bħalma jgħid fl-ittra lill-Efesin permezz tal-Ispirtu tiegħu jagħtina li nsaħħu il-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jammar f'qalbna permezz tal-fidi biex inniżlu l-eruq tagħna fl-imħabba u fuqha nibnu ħajjitna. Hekk għalhekk s'issa li rajna hija li l-kontemplazzjoni hija l-mument li fih niskot frabta mal-mulej, li fih nitaxxaq dejjem aktar bit-tannieqa tiegħu, li fih ħarsti hija dejjem aktar fuqu fiskiet u nħallih jħares lejja u jħobbni u jħollni xi ftit jaqtani xi ftit mingħajr ma naf mir-rabta dejjem ikbar mal-ego u mal-persuna tiegħi. Dan il-pass fil-prattika tal-lezzju jew tat-talb kulħadd iqis li ma jintlaħaqx kull darba illi wieħed jitlob. ċe mhix xi ħaġa li b'xi mod noħloqha dejjem jien. Il-meditazzjoni tista' b'xi mod issir dejjem, imma l-kontemplazzjoni iqisu li le għaliex hija don tal-Ispirtu Santu. L-esperjenza jidon qabel xejn ta' Alla, illi hu jagħti xi kultant u jagħti bil-qies tiegħu. Għalhekk jekk il-kontemplazzjoni ma sseħħx, il-parir huwa dejjem li wieħed għandu jkompli bil-meditazzjoni bħal baħri li jinqeda bil-moħdif jekk ir-riħ ma jonfoħx fil-qala. U f'dan nitolbu dejjem lill-Ispirtu tal-mulej biex jagħtina spirtu ta' kuraġġ, perseveranza u tama, għaliex xi kultant meta ma nsibux dak li nixtiequ fit-talb faċli niskoraġġixxu ruħna. U fl-aħħar nett parir li tagħti Santa Teresa ta' Avila, tagħtiha t-talb in ġenerali u anke nistgħu ngħidu għal din it-tappa tal-kontemplazzjoni. Santa Teresa ta' Avila torbot ħafna l-esperjenza tagħha tat-talb mal-konverżjoni tagħha, xiġifieri. Tgħid illi kien hemm assis li sar direttur spiritwali tagħha illi kien issuġġerilha illi sabiex it-talb tagħha jkun jagħti l-frott hija jeħtieġ li mhux biss titlob imma jeħtieġ li titħarreġ fl-asċeżi u fil-virtujiet. U Santa Teresa tgħid li damet xi sentejn tirreżisti
dan il-parir. Imma mbagħad meta bdiet titħabat dejjem aktar f'dik li sejħilha l-asċeżi u lejxin tal-virtujiet irat illi il-mulej beda jagħtiha ħafna aktar tgħid lilu innifsu. ċe bdiet tifhem għall-ewwel darba li hemm rabta bejn it-talb kontemplattiv u l-ħidma tagħha biex tgħix il-virtujiet u waħda tgħin lill-oħra. F'kelma oħra jitqies li lejxien tal-virtujiet huwa s-sinsla tat-talb. ċe allura l-kontemplazzjoni kellha tkun akkumpanjata b'ħidma serja fil-prattika tal-virtujiet. Jew tgħid li s-sigriet huwa jekk wieħed jingħata allura totalment lil Ġesu u jingħata kompletament lilna. U t-tlet virtujiet, u nispiċċaw hawnhekk dir-riflessjoni qasira, it-tlet virtujiet li hija semmi li fuqhom għandha titħarreġ u tgħix biex il-mulej imbagħad ikompli jingħata lilha għaliex huma sinjal li qed tingħata lilu huma l-virtujiet tal-umiltà, tad-distakk u tal-karità. L-umiltà, id-distakk, id-detachment u il-karità. Għalhekk nitolbu lil mulej jagħtina dejjem aktar lill-grazzja tal-perseveranza fit-talb anke meta ma nilħqux dan it-tappa biex ngħidu hekk tal-kontemplazzjoni għalmenu bis-sensi ma nilħqux. U sabiex inkomplu nitħarġu fil-virtujiet tal-umiltà, id-distak u l-karità sabiex jgħinuna nitolbu dejjem aktar b'sinċerità, b'awtentiċità u nistgħu dejjem aktar nagħmlu l-esperjenza tal-mulej illi jingħata lina anke f'din it-tappa tal-kontemplazzjoni. Se nifqu ftit momenti fis-silenzju. Nħallu li nfusna bħal Marija nożżu f'qalbna il-kelma nismajna, nirċivejna.
Nejdu flimkien ir-responsorju. Dan u il-jum li jagħmel il-mulej nfirħu ntennu fih. Alleluja. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ fal-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneħ fuq ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva min issa l-qudiem nisa li jibda jsejjaħ li ħin jam. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u alla li ċkejknin. Aħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet l-ewwel fost dawk li raqdu. Kollna ferħana nagħtuh it-tifħir u nitolbuh. Mulej, ftakar fil-Knisja mqazza tiegħek li inti bnejt fuq l-Apostli u xerritta mad-dinja kollha. Inti t-tabib tagħna tar-ruħ u tal-ġisem. Farraġ u għejn il-ħutna l-morda. Serraħ lil dawk li huma mtaqlin blem u dwejjaq. Bis-salib il-qawmin tiegħek inti ftaħt it-triq tal-ħajja ta' dejjem għal kulħadd. Nistgħu nżidu talba partikolari jekk għal tziju ta' Father Newell u Don Giuseppe Attard Fredu biex int mulej tagħtih il-mistrieħ ta' dejjem. Għattih u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistruħuha fis-sliem. Nistgħu ngħidu talba oħra għal Father Michael illum għandu l-berdi u xekk illum. Tolbuh biex jibqa' jgħinu jagħtih dak kollu li jeħtieġ u nitolbu l-koll għalina f'dan iż-żmien tal-novena tal-ħnina divina biex il-mulej verament ikollu ħnina minna. L-iktar ħnina minna l-iktar li nkunu fil-bżonn nitolbu.
nistgħu niġbru t-talb tagħna bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missirna li inti Wid jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mit-teni. U Alla, inti ġbart flimkien nies minn kull ġens u l-koll qalb waħda faħru l-isem tiegħek. Għamel li daw kollha li ħadu twelid ġdid fl-ilma tal-Magħmudija jintrabtu ħaġa waħda bejniethom fl-istess qarrija tal-fidi u fl-istess imġiba ta' ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirku l-Mulej rodu ħajr lill-Alla. Dal-misteru arku btejna u timirrit il-ġodda surit qodma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li s-sensi le jaraw. Lil-missier inroddu liben qalbna kollha kull tifkir lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-tir lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru koll xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Inkomplu bit-talb ta' tifħir lil Mulej u ngħidu ikun imbierek Alla, imbierek l-isem muqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek l-mażiż tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbierek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus,
misericordias Grazzi Father Noel, grazzi li nġbarna biex nitolbu, kelma żgħira ħafna. Min ikollu ċans tkun ħaġa sabiħa jekk nippruvaw nisimgħu id-diskors li għamel il-Popa f'ħamis ix-xirka ta' filgħodu. Għamel diskors sabiħ ħafna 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 lina l-qassisejn. Kieku jkollkom ċans llum kulħadd jaf juża jew tablet jew internet jew xi ħaġa. Għax verament battuli bil-Multi tajb ħafna. U dak il-ktieb li semma naħseb xi ħaġa sabiħa u semma ktieb. U fil-fatt wara l-qudiesa taħ il-kulħadd, taħ il-qassisin kollha, la sekonda kjamata. Jiġifieri fuq qisu sejħa fuq sejħa li aħna jkollna fil-ħajja tagħna, fl-esperjenza tal-ħajja tagħna. Marbuta l-iktar ma' momenti diffiċli, momenti ta' kriżi. Jiġifieri u l-Papa qisu rtiet li il-moment ta' kriżi huwa moment privileġjat ta' tieni sejħa. Naħseb li xi ħaġa sabiħa jekk ikollna ċans nirriflettu ftit fuq id-diskors. L-aħħar ħaġa fuq dak li qal Father Noel, ma niftakarx eżatt mejn qala, però naf li rajta x'imkien. Żewġ affarijiet. L-attitudni l-iktar li turi d-deċentrament ta' Alla, għax Alla l-iktar wieħed li huwa ddeċentrat. Il-ħolqien, per eżempju, d-deċentrament kbir ta' Alla, l-aktar attitudni il-maħfra. U l-oġġett tad-deċentrament ta' Alla jew il-ħobs tal-Ewkaristija. Ġifieri kemm Alla distakkot pratikament minnu nnifsu mill-kubur tiegħu nnifsu kemm iffoka fuq il-bniedem jew fuq dak li verament iħobb. Informazzjoni żgħira, Don George Tabone naħseb li tafu li sposta ruħu lejn Malta fid-dar tal-Klieru u qed jgħidu lilhom ukoll xek Don Juan Bartolo għalmenu għal ftit ta' żmien ma nafux kemm sposta ruħu wkoll mal-qraba tiegħu Malta. Ġast għall-informazzjoni. Grazzi. Il-lejla tajba. Ok, allura l-appuntament li jmiss huwa għax-xahar id-dieħel imbagħad l-adorazzjoni ta' wara tkun f'Ġunju Triq tal-Għajn. Baqgħa għandna appuntament ieħor hawnhekk fis-santwarju.